Dasa jekk jogħġbok taqbix fuq is-sufan. X'taħseb dwar dan? Imbagħad nurik l-isbaħ trampolin. Ejja mmorru. Ortu ċ-ċinturini tas-sigurt tagħkom. Is-sigurt l-ewwel. Jien ukoll irrid insuq. Għandi xi ħaġa għalik. Wow, kemm hu sabiħ. Kemm hu sabiħ. Se mmorru fuq trampolin ġgant. Iża. Ejja mmorru. Hawn. U dak mhux kollox. Ha! Dan kollu għalina? Iża. Ja ħasra irridu nsibu l-kaxxi tas-sorpriża kollha. Sibtu l-kaxxa tas-sorpriża? Papi, sibta. Għandna l-ewwel waħda. Kaxxa tas-sorpriża? Ħallini ngħinek. Fejt hemm rigal hemmhekk. Naf ejja naraw min jista' jasal għalih l-aktar malajr. Ħab, tibqax lura. Ħallini mur lejn il-mira tiegħek. Mur, din is-sodda qibsa wis. Le mhux se nħallik lura. Jiddispjaċini ejja mmorru. Ara għalex il-kaxxa? Għalex ħallini ngħinek, għalex għatini idek. Fejn it-tmiem ta' dan il-labirint? Yeah! Dasa insejt ir-rigali? Ops! Dasa ara naħseb li nista' nara waħda fit-tarf tal-mina. tiegħi. Jien l-ewwel. Stennjeni. Qiegħda nibża. Dasa għaliex m'intix tieħu r-rigal? Jenni. Bil-mod.
Nista' nagħmilha waħdi. Ara sibta. Iza, stennini għajni stenna. Ara ir-rigal tiegħi. Iva, ejja mmorru. Wow, kemm hu sabiħ. Għandi idea. Pop-up ejja hawn. X'qed jiġri? Oops. Oops. Ouch. Aha. Wow. Qed niċċajta tajjeb jien ejja. Tajjeb dassa. Sibna l-kaxxi kollha bis-sorpriżi. Iza. Ejja niftħuhom. Iza. Iza. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Il-karozza Monster Truck min irida? Jien. Int il-karozza Monster Truck, sew. X'inhu dan? Dak ġinnamon. Jien. Int tajjeb hu din karozza oħra. Għalija. It-trakk għalik tajjeb dak slime? Veru, Iza. qatt ma rajt bħala qabel u għaw fl-ixkun ta' frozen. Mhux għalija. Min iridu? Jien. Int sew il-fenek. Mhux jien. Jien. Għal-papi u xek? Iza. Joġobni se norqot miegħu. Oh, kemm huma sbieħ dawn is-sorpriżi. Yay! Ha-ha! Donuts frisky. Ajma, le. Ajma, le. Ma rridux problemi. Waqqaf immedjatament. L-għalen mumiex permessi fit-triq. Ajma, le. Inti blokkajt it-traffiku. Għalex trid tiġbor il-blalen immedjatament. Tajjeb, se nagħmel. Et nara lilek. Aha. Tajjeb, din id-darba teħles twissija, imma d-darba li jmiss nieħu l-karozza tiegħek. Aha. Na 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 na.
irrid niġri. Waqqaf issa, waqqaf issa. Qed nieħu dan, dassa għax qed tikser ir-regoli. Għandi bżonn nieħu lura l-karozza tiegħi. Jogħġbu d-donuts. Oh, jinġenju, naf x'għandi nagħmel. Donuts frisky. Xi ħadd għal donuts? Tixtieq tixtri d-donuts favoriti tiegħek? Iva, nista' nieħu donut wieħed jekk jogħġbok. Żgur $10. Oh, le, insejt il-kartiera fil-karozza. Probabbilment nieħu għad-darba li jmiss. Tajjeb. Tista' tieħu d-donuts kollha għal dik il-karozza. Taf xiex biddilt femti. Li tikol tant donuts mhuwiex tajjeb għas-saħħa. Upsi. Obdek, il-bejħ ta' donuts mhuwiex permess hawn. Jekk trid tirritorna l-karozza tiegħek, trid titgħallem ir-regoli tas-sigurt l-ewwel, tajjeb. Tallimt ir-regoli kollha. Inwijat. Dak aħjar, imma m'għandekx tqarra aktar. Tista' tieħu lura l-karozza tiegħek, imma qatt ma tikser ir-regoli aktar, tajjeb. Grazzi, uffiċjal. Int mill-ġdid. Aħfirli, jekk jogħġbok tallimt ir-regoli tat-triq, allura tista' tmur. Dejjem segwi r-regoli tat-triq u qatt ma tikserhom. Ciao. Lest, għamilt xogħol tajjeb ħafna. Ejja nħadru l-ballun. Marija, tista' tajni jekk jogħġbok? Żgur, papew. Ejja mmorru. Ajma, le, it-torri tiegħi ġie meqrut. Għandi bżonn insib min għamel dan. Min qeret it-torri tiegħi? Steffi, mur l-ewwel. Steffi, inti qrit li torri. Le mhux jien. Grazzi. Jiddispjaċini li qritt it-torri tiegħek, imma se nerġa' nibni. Xema. Inqaleb lura. Inqaleb il-qudiem. Għandi bżonn nerġa' nibni dan it-torri. Off, irnexxieli. Off.
Dasa, issa inti. Okah, Dasa, int rit li torri? Le, mux jien. Naraw min għandu raġun. Aha, ħattik. Jiddispjaċini, Marija, imma se nibniħu kol. Fejn u d-dinosawru tijaj? Oh, lex ġara? Għalex, issa inti. Okah, għalex, int rit li torri? Le, mux jien. Ejja nsibu jekk qed tikdem. Għalex, int dak li qrid it-torri tiegħi. Jiena qrid torri, imma se nsewwih. Wow. Ara l-karozza tad-dinosawru tiegħi. Wow! Inħobb il-karozza tiegħi. Huwa mkisser. Naħseb li hemm xi ħaġa ħażina. Ħabib, ejja ngħinu lil Marija. Ejja niċċekkjaw it-torri. Idea tajba, ejja mmorru. Ejja nagħtu daqqa tajnaw. Bib, ejja nsegwu l-passi. Ejja nagħmluh. Ara kien Luke. Muxek. Jiddispjaċini li xlejtkom kollha talli erdu t-torri tiegħi. Kien Luke.